F'wħud mix-xogħlijiet estensivi tiegħu fuq in-narrattiva, Paul Ricoeur jistqar li moħħna ma kien jerfa' l-ebda avveniment jekk mhux b'xi modalità narrattiva li tirrappreżentah b'suppliment simboliku, tematiku, figurattiv u l-bqija. Bħalma tagħmel l-epika, il-leġenda, il-mit, il-parabola, saħansitra testimonjanza tax-xhud, il-kronika f'ġurnal, l-istorja bil-punti tal-enfasi tagħha u ġeneri oħra ta' rakkuntar. Dawn ir-rappreżentazzjonijiet narrattivi jidħlu f'kunflitt u mbagħad f'medjazzjoni bejn l-istrateġiji rispettivi tagħhom u sikwit jissinkronizzaw għal ġo dinamika interdixxiplinarja li tagħtina l-identità komplessa tagħna. Id-dialettika bejn in-nisi tal-fatti storiċi u r-rappreżentazzjonijiet narrattivi tagħhom hija, skont Ricoeur, id-dinamika u li tirrazzjonalizza dak li seħħ l-avveniment billi tappropria l-memorja tiegħu b'arranġament interpretattiv dejjem f'kompetizzjoni siwja ma' interpretazzjonijiet oħra. Naħseb li f'dawn il-ftit ideat jinsab il-qofol dwar kif jistgħu jiltaqgħu l-istorja u l-letteratura fit-tifkira tal-avveniment ta' 7 Ġunju. Mhux fir-replikar eżatt ta' dak li seħħ li għal Ricoeur mhuwiex għajr il-passat innifsu, iżda fis-sinifikat tal-immoddi rikostruit permezz ta' rakkonti komplementari għal xulxin fil-preżent. Dan hu il-motiv ċentrali ta' wieħed mill-aħħar xogħlijiet ta' Ricoeur, Memory, History, Forgetting. Studju li fih ifisser kif in-nisi ta' aspetti mill-avveniment id-distanza minn dak li seħħu għadda huma essenzjali għall-memorja f'livell ogħla ta' artikolazzjoni. Tessut narrattiv aktar rifinut u matur għax inevitabbilment jinkludi l-istrateġiji sottili tiegħu. L-għarfien aktar sofistikat ta' minn aħna jiġi bħala medjazzjoni narrattiva bejn in-nisi u t-tifkira. Biex issib lilek innifsek, jelabora Ricoeur, trid qabel xejn tkun tlift lilek innifsek fl-immoddi jew fil-memorja. Imbagħad tirkupra dak li tlift bżieda ta' profondità simbolika, arketipali, mitika storika, lirika leġendarja u l-bqija. Din id-dinamika l Ricoeur hija eżistenzjali, il-kundizzjoni ontoloġika ta' min aħna, bħala għarfien storiku li jista' jikber biss temporalment, jiġifieri il-qudiem, lejn sitwazzjonijiet u interpretazzjonijiet ġodda, jew bħala tradizzjoni li tingħaraf biss fil-ġejjieni, fejn tiżvolġi bħala għarfien u esperjenza applikati. Ricoeur joffri punt ieħor relevanti għas-seminar tal-lum. Jgħid li huma l-isproporzjonijiet bejn l-avveniment u l-possibiltajiet li jitnislu minnu li jagħmlu, kif jgħid il-Malti, storja tinkiteb. L-isproporzjonijiet bejn dak li seħħ fil-passat u l-prospetti ta' għarfien maħżunin fih għall-futur jeħtieġu il-medjazzjoni tan-narrattiva. Kemm jekk ir-rakkont ikun aktar inklinat lejn l-istorja kif ukoll jekk ikun aktar inklinat lejn ġeneru letterarju bħall-epika. Wieħed jista' jelabora li huma diskrepanzi ta' bejnietna, ċivili, soċjali, finanzjarji, politiċi u l-bqija, li jissarfu fil-bżonn innifsu ta' modi diversi kif nistgħu nirrakkuntaw. Nirkupraw b'mod narrattiv id-distanzi li jinfetħu bejnietna, anki bħala aġenti jew pazjenti tal-istess avveniment. Jiġifieri l-ispazji li aħna nsarfu fi-storja sewwa sew għax l-isproporzjonijiet li għażluna minn xulxin jingħarfu biss b'relattività bejniethom. Jiġifieri b'rakkont. L-isproporzjon kbir bejn il-paga mogħtija lil ħaddiema lokali u l-paga mogħtija lil ħaddiema barranin fit-tarzna fil-perjodu ta' 7 Ġunju. Id-differenza fil-kundizzjonijiet ta' tarznara Maltin u dawk Britanniċi. Id-diskrepanza bejn il-ħobs b'taħlita ta' tqiq ross, patata u qamħirrun f'Malta u l-laħam ikkun smat 3 darbiet iktar minn Malta fil-Gran Brittanja. L-isproporzjon bejn in-nuqqas ta' ikel għall poplu u l-pressjoni ta' xi negozjanti Maltin biex il-gvern
jesporta aktar patata milli seta, wara li kien xtara żerrija tagħha primarjament għal konsum lokali u wara biss għall-esportazzjoni. Dawn huma eżempji konkreti ta' sproporzjonijiet li jagħmlu storja tinkiteb. Iżda fir-rumanz qabel telet ix-xemx, José Ketkuti jimla l-ispazji bejn dawn id-diskrepanzi b'tessut narrattiv li għandu ħafna ħjut ironiċi, paradossali, figurattivi u kontinwament emblematiċi tal-ideoloġija determinista tipika tal-kitba tiegħu. Inevitabbilment it-tessut narrattiv li rikkonċilja n-naħat sproporzjonati huwa wkoll artikolazzjoni ideoloġika, viżjonarja jew teleoloġika, jiġifieri b'orjentament maħsub lejn tmiem mixtieq tal-avveniment appropprijat mir-rakkont. F'di conflict of interpretations, Riker jistqar li l-konflitt bejn dawn ir-rappreżentazzjonijiet differenti ta' x'ġara huwa meħtieġ biex dixxiplini jew metodoloġiji narrattivi differenti jintervjenu f'xulxin. Jagħnu wieħed lil ieħor u jkabbru it-tradizzjonijiet diskursivi li jinterpretawna. Skontu il-konflitt bejn sistemi narrattivi jew dixxiplini differenti huwa wkoll medjazzjoni bejnietna li tissarraf f'għarfien dejjem aktar sintetiku u profond tal-kundizzjoni umana. L-identità kulturali tagħna hija dovuta dħul f'xulxin ta' rendikonti differenti imnislin mill-istess avveniment. F'dan l-ingranaġġ bejn mekkaniżmi komplementari ta' rakkuntar, l-avvenimenti jiġu amplifikati għal ġo patrimonju kulturali, simboliku, profetiku u arketipali dwar min aħna. Meta José Ketkuti jingrana il-mekkaniżmi tan-narrattiva letterarja ma' dawk tan-narrattiva storika, l-eżitu mhux 7 Ġunju wieħed. Avveniment komuni għal kulħadd. L-ingranaġġ jitrasferixxi l-enerġija mill-fatt għas-suġġestjoni, mill-avveniment empiriku għall-implikazzjoni ironika, mill-istorja għas-simboliżmu ideoloġiku. B'hekk tixref id-diskrepanza l-oħra importanti fir-rakkont ta' Ketkuti, dik ta' avveniment wieħed li varja fis-sinifikat tiegħu saħansitra skont liema klassi ġarbitu fi żmienu stess. Il-klassi politika, dik kummerċjali, dik ekklesjastika jew dik tal-ħaddiem. It-trasferiment tal-enerġija fl-ingranaġġ bejn dawn ir-rakkonti jidher meta ir-rumanz jalterna bejn il-ġest id-disprat ta' poplu bil-ġuħ fit-triq u l-aspirazzjoni politika għal kostituzzjoni ġdida minn klassi aktar privileġġjata. Dan it-trasferiment huwa xejra kontinwa tar-rumanz ta' Ketkuti, bi-spostamenti regolari tal-forza bejn l-aġir tal-ġemgħa u l-elementi tal-assembleja, bejn l-adab tal-folla u l-gost tan-narratur bħala tifel sajjem mill-qilla li nqabad fiha. It-tensjoni ġenerata mill-ingranaġġ bejn dawn ir-rakkonti kontemporanji mal-avveniment jimmanifestaw l-enerġija ġenerata bejniethom qiegħda tiġi trasferita minn ngħidu aħna ġlieda strateġika drittijiet għal ġlieda aktar violenti għal ħtiġijiet fundamentali għall-għajxin. U għalhekk li meta taqra r-rumanz qabel telet ix-xemx ma tiffokax fuq il-fatti storiċi li diġà taf. Iżda fuq id-diskrepanzi intrinsiċi li għamlu lis-7 Ġunju prospett ta' aktar poter għal xuħud, tmiem fatali għal oħrajn, karnival għan-narratura du tifel jiġġerra fit-toroq, tkissir ta' proprjetà għal xi sidien ta' ħwienet u l-bqija tal-komponenti f'mekkaniżmu narrattiv magħmul mill-isproporzjon bejn il-partijiet tiegħu. Kif jgħid in-narratur dwar il-folla li daħlet il-belt. Il-bejja kienet imħalta. It-ton sardoniku tan-narratur ta' Ketkuti huwa wieħed mis-sinjali ta' għarfien ġdid li joħroġ mit-tensjoni bejn rakkonti distinti tal-bejja imħalta. In-narrattivi ta' klassijiet differenti ingranati flimkien fl-istess avveniment. U għalhekk skont Riker li n-narrattiva anta titqies bħala kompożizzjoni, jiġifieri sforzi biex jitlaqgħu flimkien il-perspettivi sproporzjonati tal-aġenti u l-vittmi, tal-kittieba u l-qarrejja, tal-passat u l-preżent, tad-diskorsi tagħna. U hija din il-medjazzjoni narrattiva jelabora Riker li tħares
kontra id-diġenerazzjoni tal-enerġija imnisla mid-diskrepanzi inevitabbli tal-ħajja għal ġo violenza inkontrollabbli. Sa mill-perjodu tas 7 Ġunju nnifsu tispikka l-funzjoni tar-rakkont bħala medjatur. Ngħidu aħna fid-diversità ta' testimonjanzi li taw l-uffiċjali tal-Gvern, rappreżentanti ta' entitajiet politiċi, id-delegati sindakali tal-ħaddiema, il-kittieba tal-ġurnali u l-membri tas-soċjetà ċivili quddiem il-Kommissjoni Rjali mwaqfa apposta biex tindaga x'kienu ċ-ċirkustanzi li ħolqu l-irvell. Dawn ir-rakkonti huma interessanti għax f'ħafna waqtiet mhumiex simetriċi u lanqas huma rikonċiljabbli b'mod faċli wieħed mal-ieħor. Kull għamla ta' medjazzjoni narrattiva, jgħid Riker, toffri l-ispazju meħtieġ biex tinbena sensibilità dejjem aktar irfinuta li tibda tinkludi simboliżmi ta' valuri tradizzjonali bħal ġustizzja, l-etika, ir-redenzjoni pereżempju fir-rakkont Bibliku u diversi preċetti u motivi oħra meħtieġa biss bħala kumpens għaref għall-isproporzjon bejn il-fatt u l-possibilità, bejn l-aġent u l-vittma tal-istess azzjoni, saħansitra bejn xhieda differenti tal-istess avveniment. Biżejjed inqisu diskrepanzi bejn hawn ix-xhieda li ġejjin. Pereżempju, tenent gvernatur William Robertson dwar il-qilieħ akbar li fittxew xi negozjanti meta għamlu pressjoni fuq il-Gvern kolonjali biex jesporta aktar patata milli kien jiflaħ il-pajjiż u l-poplu. In-narrattiva tar-rettur tal-Università I. Magro dwar id-dimostrazzjonijiet kontemporanji tal-istudenti tal-Università kontra l-bidliet fl-ewwel grad tagħhom, jiġifieri li dan jitqies bħala baċellerat biss mhux dottorat, kif sa dak iż-żmien kien jitqies l-ewwel grad. In-narrattiva ta' ħaddiema tat-tarsna u ta' delegati tal-Imperial Government Workers Union dwar id-diskrepanzi kbar fil-pagi bejn ħaddiema lokali u ħaddiema miġjubin minn barra fl-istess xogħol. In-narrattivi opposti tal-gazzetti tal-perjodu u n-narrattiva tad-diskorsi politiċi jew eżekuttivi. Dawn id-testimonjanzi jiġġustifikaw it-titlu xieraq tal-pubblikazzjoni tal-1979 ta' Paul Bartolo. Mnejn ġibtom? X'kien ġara sew fis-7 Ġunju? Titlu li implika appuntu l-isforz tar-rakkonti biex l-aspetti kollha tal-istess avveniment jinqabdu ħanikwota sew. Iżda il-ktieb juri kemm dan is-sew huwa relattiv, magħmul minn interpretazzjonijiet li setgħu jibdew jingħaqdu meta jseħħ, kif josserva Riker, tbejjit narrattiv mill-avveniment innifsu. Kif setgħu jingħaqdu faċilment in-narrattiva ta' diversi politiċi kontra t-taxxa tas-suċċessjoni u, ngħidu aħna, id-diskors tal-Avukat tal-Kuruna, M.A. Refalo, fil-Kumitat tal-Kunsill tal-Gvern, Lulju tal-1918, dwar il-lezzjonijiet li kellu jieħu kulħadd mill-kwistjoni tat-taxxi tas-suċċessjoni. Refalo jgħid hekk, is-Sinjur kellu jieħu lezzjoni li għandu jikkontribwixxi għal ġid komuni. Imma l-proletarjat kellu jieħu lezzjoni li ma jservix biss ta' strument għal produzzjoni ta' ġid ħaddieħor. U l-Gvern kellu jieħu lezzjoni li eduka lill-poplu biex dan jara fi qis waħdu li ma protesti kienu qed isiru fġieħ il-qagħda tiegħu u li ma kienu qed isiru biex iqanqlu lill-poplu jiġġieled għal privileġġi ta' ħaddieħor. Il-medjazzjoni narrattiva toffri skont Riker il-possibilità li norjentaw il-perspettiva tal-antenati tagħna lejn destin alternattiv. Hekk iseħħ ngħidu aħna fir-rakkont il-ħarsa ta' Rużan ta' Francis Ebejjer, fejn il-kuxjenza perseveranti tal-imoddi fil-ħarsa tal-antenata, Rużan, titwaħħad mal-motivazzjoni dejjem tinbidel tad-dixxendenti tagħha. Simboliżmu ġdid tas-sinerġija bejn l-għarfien ta' ħaddieħor li writna bħala applikazzjoni oriġinali biss, li mhumiex għajr id-dinamika fundamentali ta' kull mit, leġġenda, ħrafa, parabola jew rakkont ieħor miktub qabel iżda mifhum dejjem issa. Hekk ukoll fir-romanz ta' Ketkuti, meta n-narratur miġruħ f'siequ minn tir ta' qazzarin dakinhar tas-7 Ġunju jikseb permanenza allegorika fir-romanz, għax il-ġerħa li jġor għall-bqija ta' omru issir emblema ta' ħanikwota poplu misluħ, kif isejħalu stess, ġerħa li issa hija kundizzjoni narrattiva.
kif jixed l-episodju meta n-narratur ma jkunx irid imur skola, offruta lilu b'xejn, għax issa hemm diskrepanza bejnu bħala tifel itsappab u tfal l-oħra bla ebda mankament. Matul l-irvell li għal dan it-tifel kien karnival, bil-kemm kien jaf kif ġiet il-ġerħa. Litteralment daqskemm simbolikament ma kienx jaf x'laqtu fil-kommozzjoni. Iżda issa l-avveniment jiġi rakkuntat bħala ġerħa emblematika, sproporzjon bejnu u t-tfal l-oħra li jagħmel il-ġrajja tiegħu storja tinkiteb. Jien ħassejt li dan l-intervent tiegħi kellu jiġi bejn diskorsi mid-disciplina storika u diskorsi oħra mid-disciplina letterarja. Għax fl-istudji umanistiċi ġieli nikkonsidraw dawn in-narrattivi separatament wisq. U ma nqisux biżżejjed kif huma komplementari wieħed għall-ieħor. Dan l-ingranaġġ bejn rakkonti differenti naħseb li huwa aktar kruċjali illum f'perjodu meta l-akkademja f'parti ġmiela mid-dinja qed titmexxa minn mutur prammatiku, utilitarju u finanzjarju aktar milli mid-dinamika differenzjali bejn id-disċiplini antiki u moderni li flimkien jiffurmaw l-interessi umanistiċi. Forsi dan huwa l-mument meta d-disċiplini umanistiċi tassew jeħtieġilhom jitrasferixxu l-enerġiji tagħhom f'xulxin, jiġġeneraw tensjoni u moviment bl-ingranaġġ bejn roti jduru b'veloċitajiet differenti, iżda mqabbdin sew fil-mekkaniżmu wieħed tal-interpretazzjoni.